Il-kandidat Laburista għal Parlament Ewropew Robert Micallef qal li l-Partit Nazzjonalista tilef il-vokazzjoni Ewropea u qed jipproponi politika tal-ħitan li tista' xxekkel investiment barrani. Robert Micallef qal li fil-Parlament Ewropew jgħaddu liġijiet li jolqtu direttament lil poplu u għaldaqstant neħtieġu rappreżentanti kompetenti biex jantiċipaw il-bżonnijiet tal-poplu. Skont Micallef, il-pajjiż jeħtieġ membri li jiddefendu l-isem ta' Malta u jaħdmu l-opportunitajiet ekonomiċi u soċjali. Spjega li bil-vot fil-25 ta' Mejju li ġej, għandna l-opportunità li nażlu bejn min għandu strateġija ċara u soda dwar kif ninvestu fil-futur ta' pajjiżna b'viżjoni għat-tul u bejn min ħares biss tal-elezzjoni ġenerali li jmiss. Sostna li għażla hi bejn min jaħdem bla qis biex joħloq opportunitajiet ekonomiċi għal pajjiżna permezz ta' investiment lokali u barrani u min qiegħed ibeżża bil-barranin. Bejn partit maqut fil-gvern immexxi mill-Prim Ministru li għandu track record b'saħħtu ta' suċċess ekonomiku u kap tal-oppożizzjoni mingħajr viżjoni jew strateġija. Sostna li l-istrateġija tal-gvern hija bbażata fuq investiment fl-infrastruttura li toħloq klima serja għall-investiment, l-innovazzjoni u l-ħolqien tax-xogħol f'setturi ġodda, kif ukoll inklużjoni soċjali biex il-ġid li qed jinħoloq jitqassam mod ġust u ħadd ma jaqa' lura. Dwar Għawdex, Micallef qal li jeħtieġ mudell ekonomiku sostenibbli imsejjes fuq servizzi, teknoloġija u innovazzjoni u ħolqien ta' xogħol, cutting edge b'rispett tal-ambjent. Skontu, il-konnettività hija parti minn din il-viżjoni u permezz tad-diskors tiegħu sellem lill-Gvern għall-kuraġġ li qed juri bil-pjani dwar il-link permanenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.